Każ fejn fil-Parlament Ewropew hemm appoġġ wiesa' kontra proposta ta' stat membru, il-Gvern Spanjol qiegħed ikun imħeġġeġ minn membri tal-Parlament Ewropew biex jirtira l-proposti li jirristrinġu id-dritt tal-abort. Dan wara li f'Diċembru li għadda l-Prim Ministru Spanjol Mariano Rajoy mexxa l quddiem proposta l-iktar liġijiet iebsa dwar l-abort. Mossa li Rajoy qiegħed jagħmel biex isaħħaħ l-appoġġ konservattiv. Skont rapport f'Tirregolarizza il-liġi l-ġdida ma tħallix nisa li jtemmu tqala tagħhom fi stadju bikri, dan ħlief każi ta' stupru jew meta s-saħħa tal-omm tkun f'periklu. Iċ-Chairman tal-Kumitat Parlamentari fuq id-Drittijiet tan-Nisa u l-Ugwaljanza, Mikael Gustafsson, stqar li n-nisa għandhom id-dritt jiddeċiedu jekk iridu x'abort jew le. Il-gruppi kollha fil-Parlament Ewropew bl-eċċezzjoni tal-Konservattivi ma jappoġġjawx dawn l-inizjattivi. Gruppi favur l-għażla tal-mara saħqu li liġi bħal din iżid l-abort illegali. L-Europarlamentari Spanjola De la Heras qalet li jekk din il-liġi tgħaddi fi Spanja, il-liġijiet fuq is-saħħa riproduttiva madwar l-Ewropa jkunu taħt theddida u affettwati serjament. Il-membru parlamentari Ewropew mill-Portugal Ines Cristina Zuber fissret li liġi bħal din taffettwa l-iktar nisa fqar li mhux se jkollhom l-iktar aċċess għal abort sikur u rħis. Bħalissa fi Spanja mara għandha dritt li tagħmel abort sal-14 ġimgħa ta' tqala u sa 22 ġimgħa ta' tqala f'każijiet ta' deformazzjoni tal-fetu. Intant ta' min jgħid li din mhux l-ewwel darba li l-Parlament Ewropew ma jaqbilx mal-pożizzjoni ta' stat membru li jkollu dritt jgħaddi liġijiet fl-interess tal-pajjiż u fuq materji ta' kompetenza nazzjonali.